Permezz ta' investiment ta' 14 miljun euro, il-Malta Public Transport se żżid 40 vettura elettrika ġdida mal-flotta tagħha bħala parti mill-pjan Malta in Motion. Meta ħabbar dan l-investiment, il-Ministru għat-Trasport Chris Bonnet qal li l-investiment mistenni wassal biex il-flotta elettrika ta' tal-linja aktar minn tirdoppja fil-waqt li tkompli tissaħħaħ il-mira biex Għawdex ikollu flotta ta' trasport pubbliku kompletament elettrika. Il-Ministru Bonnet żied jgħid li lejn l-aħħar tax-xahar ħafna mill-karozzi tal-linja l-ġodda se jibdew jaħdmu fuq rotot Awċin. Ħabbar li minn nhar il-ħadd li ġej se jidħlu fis-seħħ rotot ġodda, estensjonijiet ta' rotot eżistenti u żieda fil-frekwenza ta' xi servizzi ta' trasport pubbliku. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Public Transport, Conrad Pule, qal li għall-ewwel darba qed isir investiment sostanzjali f'minibuses li se jintużaw fil-lokalitajiet. Għanna għall-ewwel darba investiment sostanzjali f'minibuses huma karozzi iżgħar li ħajntużaw fil-villaġġi partikolarment, u wkoll għandna vetturi oħrajn li ħajntużaw anke fil-proġett biex jkollna s-servizz tat trasport pubbliku f'Għawdex kollu bil-flotta tal-elettriku. Intant, karozza tal-linja li taħdem b'mod autonomu waslet f'Malta biex jingħata bidu għal fażi ta' testjar strutturat għal perjodu ta' mill-inqas 6 xhur. Il-proġett qed jitwettaq mill-Malta Public Transport, il-Ministeru għat-Trasport u l-Università ta' Malta b'kofinanzjament tal-Unjoni Ewropea taħt il-programm Horizon Europe. Il-vettura li tista' ġor sa' 15-il persuna mistennija tibda topera permezz ta' provi kontrollati mix-xahar id-dieħel qabel tibda tintuża mill-pubbliku. Il-Ministeru qal li operatur tas-sigurtà se jkun abbord matul il-fażi tat-testijiet.